Il-ħbieb tal-Aġenzija Support twaqqfet fl-2003 biex tkun ta' għajnuna għall-Aġenzija Support innifisha u għall-klijenti tagħha, il-persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom. Fi stqarrija l-ħbieb tal-Aġenzija Support qalet li studjat is-sitwazzjoni preżenti tal-Aġenzija Support u qed tressaq numru ta' proposti lil partiti politiċi. Intqal li f'terba' oqsma fejn l-Aġenzija Support toffri s-servizz tagħha għandha lista ta' stennija u fejn jidħlu servizzi fil-komunità, l-Aġenzija għadha mhix f'pożizzjoni illi toffri firxa wiesa ta' servizzi illi taqdi l-bżonnijiet ta' kulħadd. Il-ħbieb tal-Aġenzija Support żiedet li tħoss li din l-Aġenzija għandha problemi finanzjarji pjuttost kbar anke biex iżomm is-servizzi eżistenti li toffri lil persuni b'diżabilità u l-familji tagħhom. Bil-konsegwenza, il-ħafna drabi il-ħidma tal-Aġenzija Support qed taqa' lura. Għaldaqstant ġie proposti li l-budget rikorrenti tal-Aġenzija Support jkun kbir biżżejjed biex għal 5 snin li ġejjin l-Aġenzija tiftaħ ċentru ta' matul il-jum u dar residenzjali għal persuni b'diżabilità kull sena. Qed ikun propost ukoll illi wasal iż-żmien li l-Aġenzija ma tingħatax responsabbiltajiet ġodda qabel tikkonsolida dawk eżistenti. Fil-konklużjoni tal-memorandum lill partiti politiċi, il-ħbieb tal-Aġenzija Support tgħid li jekk verament irridu li l-persuni b'diżabilità jkollhom opportunitajiet indaqs u kwalità ta' ħajja aħjar, huwa importanti ħafna illi l-Aġenzija Support, aġenzija prinċipali tal-Gvern, tingħata l-għodda kollha neċessarja sabiex tkun tista' taqdi l-missjoni tagħha. Fil-bidu ta' din is-sena, meta l-Gvern kien irreveda l-isfel il-budgets ta' ħafna mill-aġenziji tiegħu, kien naqqas il-fondi allokati lill-Aġenzija Support b'400,000 euro.